B'investiment ta' madwar 600,000 euro se jkun qed jiġi riġenerat u restawrat il-pont magħruf bħala Gomorino bejn l-Imdina u l-Imtarfa. Ħabbar dan il-Ministru għal proġetti kapitali Jiem Borġ f'konferenza tal-aħbarijiet il-ħamis filgħodu fuq il-post. Fid-diskors tiegħu il-Ministru Borġ spjega li dan il-pont kien tlesta fl-1900 bħala parti mill-estensjoni għall-linji tal-ferrovija, madankollu llum dan ġarab numru ta' ħsarat kawża ta' żmien li għadda minn fuqu. Għalhekk il-Ministru Borġ spjega x-xogħlijiet li se jkunu qed isiru fuq dan il-pont li se jieħdu madwar 6 xhur u li se jsiru mid-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi. Ser ikun qiegħed jinqala, ser tkun qiegħda tingħata sodda ġdida tal-konkrit u mbagħad wiċċ tal-asfalt fuqu, imma l-iktar li tinteressa mbagħad in-nies il-bankina ġdida, dwal ġodda u anke railings ta' sigurtà u allura ser ikunu iżjed jistgħu jagħmlu użu minnu b'mod sikur kif ukoll inkomplu nsebħu nirriġeneraw din iż-żona tant infittxija tal-pajjiż. Ix-xogħlijiet jinkludu wkoll it-tneħħija tal-ispeċi aljeni invażivi fil-madwar u se jsir żbir korrettiv ta' siġar eżistenti u żbir tarbuxelli. Dan fil-waqt li ser jitħawlu siġar indiġeni fl-istess akwati. Intant il-Ministru Jiem Borġ spjega wkoll kif dan il-proġett se jkun qed jikkumpliment oħrajn bħal dak ta' triq Erixem li issa jinsab lest. Fil-madwar issa lestejna l-proġett ta' Erixem kif ukoll anke sar upgrade fil-bypass tal-Imtarfa, din tfisser ukoll li inti ħloqt allura ring road korsija kontinwa fejn in-nies jistgħu jimxu, jistgħu jirrikreaw ruhom u għaldaqstant mhuwiex biss proġett infrastrutturali imma huwa proġett illi itejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi, il-Perit Stephen Bonello, tenna li l-istess dipartiment huwa responsabbli għal proġetti minn żgħar sa dawk nazzjonali bħalma hu il-Park Nazzjonali. Dwar il-proġett bejn l-Imdina u l-Imtarfa huwa spjega li jirrikjedi ħidma li ssir bl-akbar reqqa u attenzjoni sabiex il-pont jitwassal fl-aqwa sigurtà u stat possibbli.